Kemm taħsbu li aħna l-Maltin boloħ, kemm taħsbuna twitch. Illum mhux l-ewwel ta' April. Dawn huma ftit mill-baraġġ ta' kummenti li kien hemm taħt l-istorja ta' One News fejn qalu li Malta għandha l-ogħla kwalità ta' ilma għax-xorb fid-dinja. Dawn il-kummenti qed juru iswed fuq l-abjad li issa il-poplu Malti wawċi m'għadux jemmen il-gideb li l-Partit Laburista qed jipprova jwassal. Fil-kummenti bosta kienu dawk li kitbu dwar il-fatt li l-ilma tal-vit ta' Malta lanqas bissu tajjeb biex timla il-kitla bih għax mimli ġebel. Persuna partikolari tajt li dan wassal biex saħansitra bosta Maltin ibatu bil-ġebla. Boħrajn jgħidu li l-ilma Malti huwa mimli klorin u sadid, waqt li juħut mill-kummenti direttament saqsew lil One News għalfejn jibqgħu jiktbu u qed jibqgħu jgħaddu iż-żmien bin-nies. Numru ta' persuni spiċċaw ukoll jiktbu kummenti sarkastiċi, waqt li oħrajn saħansitra spiċċaw jistaqsu jekk l-ilma hux ġej mill-bajja tal-Balluta li sa ftit tal-jimilu kienet għada ikkontaminata bid-drenaġġ. Intant kien hemm dawk li qalu li l-ilma ta' spiss qed ikun kannella u mimli sadid u għalhekk dan l-ilma lanqas biss huwa tajjeb biex jintuża għall-ikel u allura żgur li mhux tajjeb li wieħed jixrob dan l-ilma.